Tlesta x-xogħol fuq 75% tal-binja narċis fir-Residenza San Vinċenz de Paul li se tilqa' fiha persuni iżgħar fl-età li minħabba xi inċident jew ċirkustanza oħra għandhom dipendenza għolja ħafna. Il-pjan hu li l-binja tinfetaħ u tibda tintuża mill-Ħarifa. Waqt żjara fuq il-post li jagħmlu l-Ministru Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Sapport Ruth Sciberras, il-Kap Eżekuttiv tar-Residenza Josianne Cutajar spjegat ma' One News illi l-proġett kollu sewa qrib iż-2 miljun euro. Se jkun programm ta' riabilitazzjoni mhux biss fiżika u medika u klinika, imma anke riabilitazzjoni soċjali. Miegħu se jkun hemm ukoll ċerta training il-familjari, se jkun hemm ukoll support mit-teknoloġija moderna, family therapy, multisensory room, respite. F'din il-binja se jgħixu ma' 16 persuna li għandhom bejn is-16 u 60 sena. Id-diversi tipi ta' terapija li se jkunu qed jingħataw kemm lill-klijent kif ukoll lill-qrabatu se jaraw ukoll is-sem ta' professjonisti varji mill-Aġenzija Sapport grazzi għal ftehim li ntlaħaq magħha mit-tmexxija tar-Residenza. Li eventwalment il-programm kollu jkun qed jissapportja lill-familja biex jekk fl-eventwalità il-klijent jixtieq imur lura lejn id-dar tal-familja jew imur anke jgħix indipendenti, ikun ġiġà mħarreġ minn hawn, ittrejnjat minn hawn, għandu s-sapport kollu tagħna u anke tas-sapport u jkun jista' jagħmel din il-qabża ġo ħajtu lura s-soċjetà.